Inselmulkom u nilqakom mat-triq tagħna, il-programm informattiv illi ħodkom f'diversi toroq madwar Malta u anke Għawdex. U llum qegħdin propju fit-triq il-miliet tal dawn iż-żmien tal-festi. Kenna sena straordinarja. Ejli. Li kienu hija naqbżuha, imma fil-verità meta toqgħod taħseb fuqha sa li kważi għaddiet. Xorta waħda tittaħseb u tara f'dawk l-affarijiet illi ġenok titbissem ukoll. Ekku, fil-fatt, nieħdu fuq it-triq tagħna, ara kemm żorna postijiet u toroq u kemm għamilna affarijiet. Għamilna. Speċjalment int, għamilt, Allura, sinjura! Ejja naraw, naqraw, ejja! Daħlet inna. Isma! Rajtu l-episodju ta' xelte? Di triq il-milietu? Għana darba, mux għal-miliet, għas-sajf morna nduru l-erin, rajtna, meta morna nduru l-erin. Ma taċ kosta? Ma laħana rulek, mara da kem jivvinta da d-dumonju. Ejjien. Billi inti tikdeb għal Da Ħasan kellu tfajla tiegħu. Sorry, hej, balda. Sibtek Baldacchino. Baldacchino hija l-familja li tuħsieba din il-kappella, hija kappella privata li minn ħin għal ħin ukoll ikun hemm Min qallek li privata? Indrikin Surmaz bravo. Kull fejn morru dejjem ninsertaw l-istorbju u xi kelb u xi qattu ara tipodatu. Ejja. Anka dik ix-xibka konni hu kieku. Inselmulkom u L-għodwa tajba u nilqawkom għat-triq tagħna ta' din il-ġimgħa. Mhux bil-kondo hija. Il-milit it-tajjeb, sinjura! Isma' da meta jkollu d-daqquqa kieku ta' fil-ħin li jaħlili. Ġieli kollok id-daqquqa u tibqa' sejren? Ejwa ġieli. Ibżal dak il-bajt, sinjura. Ejwa xaqali, mortant toħti ma kienx hemm. Mela spiċċajt bla bajt toħtok. Le biex inħallasan. Insemmulkom u nilqawkom għat-triq tagħna ta' din il-ġimgħa. Din il-ġimgħa qegħdin nagħmlu dwar kif qed tunnutaw warajna il-widna. Hija mera mibnija fi żmien. Ma jgħidemniex b'bużu. U għet. Ħdejn il-mata b'hemmhekk kien hemm bajja illi kienet Ħdejn il-mata b'hemm bajja illi kienet ferm popolari ma' naxxarinax tiġi viċin, minn naxxar tiġi tom, imma mbagħad minħabba li kien hemm il-landfill kienu joħorġu emissjonijiet tossiċi waqfet tintuża sakemm? Sakemm u mbagħad eventwalment ingħalaq il-matab għal grazzja tal-Alla ngħidu tajjeb u seta' wieħed jibda jom hemmhekk. Fil-fatt anke l-żwiemel niżlu sa-żwiemel huwa magħruf li jħobb jom fejn hu puru nadif. Kif ma ddejqux di jew? Għabint il-bajt dejquk. Kelli wieħed abjad. Għallih. Kien ikbar minn dan. Rajt għalli. Kien ilu. Sinjuri, hawnhekk qegħdin wiċċ imwiċċ ma' animal perikolus ħafna li jinsab il-mata biss. Happy Christmas, sieħbi. Meta tara Dundjan li għadu ħaj tittajdu Happy Christmas. Bad taste sew. Normali di. Nikkomplikaw l-affarijiet u mbagħad titkellem ħażin minn fuq. Jien nitkellem ħażin. Ara. Jekk immorru aktar lura. Għajdi meta. Insibu li propjament f'dan il-punt kella timbena kappella Sinjuri nilqawkom għat-triq tagħna ta' din il-ġimgħa. Ma nafatlix. U għall-ewwel triq tagħna tal-2020, 2020 jidulu. 2020. Prora tal-Lordis, Lord. U fil-verità tant hawn dedikazzjonijiet differenti għal Madonna illi tista'
Infakrukom illi biex tivvotaw tridu tikkum. Infakrukom, ħares lebsa. U għall-ewwel triq tagħna tal-2020 ħankun qegħdin il-Mellieħa. Yes, yes. Għandu cover, rajtu? Dajdu. Għatma dajdu. Naqda daqxej. Waqala. Għaw, ix-xallek inżejna, ma jitlax fi xaq tattina. Isma' għajjat li waħda kistessa. Ejja, dili waħda. O, samon lemma! Dini lajta tal-ħut. Daw il-klip bħal ta' Peter and Jane, ux vera. Tiftakar kien jismu Pet. Pet, Pen likes Jane. Jane, għassa bidlu. Isma, aħna nixtiequ illi intkom bħala nies illi tkunu ħafna fi triq il-miliet. Nawguraw lilkom u nawguraw lilkom ukoll minn triq il-miliet ħal-qormi. Ekku, fil-fat fisimna, fisem Infrastructure Malta, fisem il-residenti kollha ta' triq il-miliet. Anka l-klip ta' Peter and Jane, nawgurawkom il-festi it-tajba. U tensewx għax din hija importanti. It-triq. Mhux it-tarmak, mhux id-dawl, mhux kemm hemm affarijiet sbieħ biss, imma in-nies li jagħmlu it-triq tiegħek, it-triq tagħna. Mhux hekk?